Stay. Jek joġobkom għanna ħarġajma, minu interessant jiġi għadam minn nofsinhar. Nofsinhar da, s-sensini li kampellan biex jek L-isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. L-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sidna Marija li kellha tkun manna. Slim għalik Marija bil-grazzja mendija l-mulejnijek imbirka inti fost il-nisa u mbirek il-front tal-ġuftijek Ġesu. Diventalla sar bniedem. Slim għalik Marija bil-grazzja mendija l-mulejnijek imbirka inti fost il-nisa u mbirek il-front tal-ġuftijek Ġesu. Għawnin il-qaddejja tal-mulejn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mendija l-mulejnijek, imbirka inti fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Gloria l-Missir u l-Liben u l-Ispirtu Santu. U kif missirijietna ħabbew tant il-Verġni mqadsa Marija li rridu xbija taħħa għawnek fostom mill-1922, ekk is-sena ta' wara 1923 rridu illi tibda din it-tradizzjoni biex uħud mill-poplu tal-Imġar ikollhom id-dritt li jerfgħu il-vara fil-proċessjoni imma fl-istess ħin jgħinu mhux biss lill-Knisja tal-Imġar imma parti minnha tgħin ukoll lill-Knisja kullimkien fil-missjonijiet tagħha. Għalhekk nixtieq li nagħti bidu għall-offerta ta' nagħmlu kemm gruppi? Għaw erba' gruppi? Tlieta. نستلم 500 4000 10 و100 No, xewla, smudja, mux mal. Kemm marret euros? 12 something. 12. Kemm marret? Imma ewlas.